Meta kien qed jindirizza l-ewwel minn silsila tal-laqgħat taħt it-tinda bit-tema għaqal fit-tmexxija, progress u stabilità, il-mexxej Laburista Joseph Muscat tkellem dwar kif il-Mostin ħarsu lejn il-Kunsill Lokali tagħhom fl-aħħar snin. Naħseb għal ħafna żmien il-Mostin kienu ddiżappuntati dan il-Kunsill Lokali. Żied li dan id-diżappunt ġie minn diskwit intern fil-Kunsill fejn għal ħafna żmien ma kienx hemm team spirit tajjeb biżżejjed. Il-Partit Laburista mhux se jmur quddiem il-poplu Mosti billi jpinġi stampa isbaħ milli hija. Joseph Muscat qal li kien biss fl-aħħar xhur li l-Kunsill Lokali tal-Mosta beda jasal u żied li kieku beda jaħdem b'dan il-mod aktar qabel, il-Kunsill kien jagħmel ħafna iktar milli fil-fatt tagħmel. Il-Partit Laburista tallem il-lezzjoni. Nerfgħu ir-responsabbiltà u npoġġu quddiem il-poplu l-għażla għal tim ġdid ta' kandidati għall elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali. Joseph Muscat saq fuq il-ħtieġa li tispiċċa l-idea li l-Kunsilli Lokali jkunu estensjoni tal-burokrazija u jkunu kompliċi f'rackets biex jinġabru aktar taxxi. U kull min ħajkun qed jikkontesta mal-Partit Laburista qed jagħmlu għażla ċara li bejn il-burokrazija u l-familji naslu dejjem il-familji. Nasluhom dejjem. Joseph Muscat spjega kif il-lokalitajiet din l-elezzjoni tqasmu b'mod bilanċjat. Iżda Gonzi PN derlu li għandu jsit il-lokalità ta' Taslima biex juża li residenti Slimiżi ħalli jxaqleb il-miżien lejn il-partit tiegħu. Għalhekk il-Partit Laburista se jkun qed jara r-riżultat tal-elezzjonijiet tal-10 ta' Marzu f'kuntest ta' dak li kien jiġri kull grupp ta' lokalitajiet baqgħu kif kienu oriġinarjament. L-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali fl-10 ta' Marzu li ġej se jkunu test diffiċli ieħor għall-Partit Laburista għal Joseph Muscat li appella biex kulħadd joħroġ jivvota u jagħti l-vot tiegħu lill-kandidati kollha tal-Partit Laburista.